Madwar 12,000 tifel u tifla ta' bejn 3 snin u 16 sena reġgħu lura l-iskola anke jekk jinsabu bil-btajjer tas-sajf biex jattendu għal skola sajf. Skola sajf din is-sena fetħet il-bibien tagħha għal tfal mill-primarja, sekondarja u tfal li jattendu fis-snin tal-kinder. Is-Sur Dermot Galea, kap eżekuttiv tal-Fondazzjoni għal Servizzi Edukattivi, għal it-tfal jistgħu jattendu f'wieħed mit-58 ċentru tal-għażla tagħhom u spjega li din is-sena il-Fondazzjoni ppreżentat programm innovattiv. Din is-sena għandna l-fuq minn 1900 ħaddiem bej center coordinators, play workers u child support workers. Servizz li qed jiġi mogħti għal madwar 12,000 tifel u tifla il-fuq minn 57 ċentru bejn f'Malta u Għawdex. Din is-sena wkoll qed nagħtu impatt ukoll fuq il-programm sportiv ukoll u bħala tema għandna My Travel Journal li huwa tema fejn provajna nikkorporaw kemm jista' jkun temi biex skola sajf il-programm ta' skola sajf ikun wieħed interessanti għat-tfal. Is-Sur Galea qal li ġiet irranġata wkoll l-anomalija dwar il-ħlas tal-għalliema li dwarha kienet inqalet kontroversja s-sena l-oħra. Ovvjament aħna ħadna stok ta' situazzjoni kif kienet skola sajf li għaddiet u rranġajna l-affarijiet biex il-paga tkun iktar maqsuma tul is-sajf. U flok ma ġara s-sena l-oħra jittieħed ovvjament ħallas kull ħaddiem, però l-paga daħlet fl-aħħar ta' skola sajf issa hemm qasma fuq 3 periodi tul skola sajf biex bekk il-ħaddiem tul is-sajf qed jieħu xi ħaġa u mbagħad ovvjament fl-aħħar jieħu l-parti l-kbira tal-paga. Fi żjara li l-Ministru għall-Edukazzjoni Avaris Bartolo għamel fl-iskola primarja tal-Ħamrun u għataħaj li l-koordinaturi ta' skola sajf u daw kollha involuti fih dan il-Fondazzjoni għal Servizz Edukattiv tax-xogħol kollu tagħhom biex jiġi offrut dan is-servizz li joffri programm informali iżda edukattiv fejn it-tagħlim huwa ta' pjaċir u t-tfal jiżviluppaw il-ħiliet tagħhom. Għalli dan il-mod ta' tagħlim m'għandux ikun biss fis-sajf imma kontinwu biex it-tfal ikunu aktar interessati fl-edukazzjoni. Is-servizz ta' skola sajf se jibqa' għaddej għal 8 ġimgħat bejn it-tnejn u l-ġimgħa mit-8:30 sa-nofsija. Il-ġenituri li jaħdmu jistgħu jibgħatu l-itfal f'ċentri varji li jkopru mis-7 sa 8:30 u min-nofsija sal-5:30. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.